Kif intom? Illum temp imsaqqa bħadna. Daq tibda tqattar ix-xita. U kif jgħidu bil-qatra l-qatra tibdel għal-ġarra. Veru kieku li b'qatra wara l-oħra l-barmil fl-aħħar jimtela, imma dan il-qawl fih tagħlima importanti ħafna li meta tkun għadek żgħir ftit tapprezza il-paċenzja fit-tfaddil. Mela ħanejdilkom storja oħra biex tifhmuh żgur. Darba wara l-iskola, ħabibtedina kienet sidnitni biex tibda noħroġ nilab magħha u ma' sħaba l-oħra fi sqata warajna. Dak iż-żmien ma kenniex mobiles u PlayStations. Kulħadd iġib xi logħba miegħu u naqsmu nilagħbu flimkien. U ta' tifla li kont, ħafna ġugarelli biex inqassam ma kellix. Iżda xorta mort. Wara li restejna mort fuq ommi u tlabta biex tagħtini l-flus u mmur nixtri l-ġugarelli. Ommi ta' maraq li għalli kienet ħarset lejja u tbissmet. Kienet qalt li l-flus kollha f'daqqa ma tistax tagħtini, iżda jekk irrid nista' nibda nfaddal il-ftit flus li kienu jtuni fl-aħħar tal-ġimgħa biex nixtri l-ħelu bihom. Gergilt jien ħanejdilkom. Qedtela li qatt mhu se jirnexxieli, daqs kemm irid indum nfaddal. Iżda minn dakinhar stess ma bqajtx imur nixtri l-ħelu u bdejt inżomm il-flus ġo vażett żgħir. Għaddew il-ġimgħat u fl-aħħar kelli biżżejjed biex immur nixtri l-ewwel ġugarell. Kemm kont ferħana ja ħasra. Minn dakinhar tallimt li xejn ma jaqa' mis-sema. Jekk irrid xi ħaġa, irrid naħdem għaliha u nfaddal għaliha. Ftit u taslu intom ukoll tafux. Iżda taqtawx qalbkom, ħudu paċenzja u taslu żgur. Issa morru, għax ħatinqabdu fix-xita, kunu mberkin.